Il-Maltin u l-Għawdxin huma ferm ottimisti għas-sena 2014. Il-Poplu Malti u Għawdxi huwa t-tieni l-aktar poplu fost il-membri tal-Unjoni Ewropeja li jemmel li s-sitwazzjoni ekonomika għal din is-sena ser tkun ferm aħjar mis-snin li għaddew. Dan ħareġ minn stħarrig li talab l-opinjoni pubblika fost il-pajjiżi kollha membri fl-Unjoni Ewropea. 42% tal-Maltin u l-Għawdxin qed jistennew li s-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna tmur għall-aħjar, filwaqt li 39% tal-Maltin u l-Għawdxin jemmnu li s-sitwazzjoni tal-impjiegi se tmur għall-aħjar u jemmnu li l-impjiegi se jiżdiedu. Huma biss 9% li jemmnu li s-sitwazzjoni tal-impjiegi se tmur ħażin. Intant dan l-istħarrig jikkontradixxi b'mod qawwi il-kritika li saret mill-Kap tal-Opożżizzjoni Simon Busuttil dwar il-ħidma tal-Gvern. Fejn fl-istess waqt li Simon Busuttil kien għaddej bi kritika ħarxa kontra l-Gvern, il-maġġoranza tal-Maltin u l-Għawdxin wieġbu b'mod pożittiv għal dan l-istħarrig. L-istess stħarrig jgħid li l-akbar problema li qed iħabbat ma' wiċċu pajjiżna hija dik tal-immigrazzjoni irregolari. 63% tal-poplu Malti u Għawdxi ħares lejn din il-problema bħala l-akbar waħda l-pajjiżna, dan huwa 5 darbiet aktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea.